Il-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika ltaqet għall-ewwel darba ma' laqdiet mhux governattivi li jaħdmu fil-qasam biex jinstab mod kif bl-implementazzjoni ta' Trattat ta' Istanbul fil-liġi Maltija jistgħu jkunu mobilizzati riżorsi fil-ħidma kontra l-vjolenza. Waħda mill-ikbar bidliet li se toffri l-implementazzjoni ta' Trattat Ewropew u li tagħti saħħa lil dawn laqdiet il-protezzjoni bla preċedent lil vittma li ma tkunx ili kollha titlaq mid-dar. Fil-fatt fl-abbozz ta' liġi ppreżentat għal konsultazzjoni huwa enfasizzat li l-aggressur għandu jitneħħa mid-dar u jmur f'shelter fejn jgħaddi minn programm ta' taħriġ u terapija. Il-liġi proposta li qiegħda għal konsultazzjoni pubblika se ssaħħaħ lill-NGOs minn aspetti differenti għax tirrikonoxxi l-aspetti varji tal-vjolenza kif stqarru magħna diversi għaqdiet. The Istanbul Convention tries to cover all the angles: prevention, protection, and prosecution. And it's not just recognizes it's not just a matter of law, but it's a matter of policy, and that's where NGOs and with their experience can help. The Istanbul Convention actually explicitly calls on preventive measures to be introduced by engaging men, boys, community, society to work on protecting and preventing violence. L-NGOs ovvjament dawk li joffru servizz lill-vittmi ħajkunu f'pożizzjoni aħjar li jipproteġu wkoll u jissapportjaw lil dawn il-vittmi. Ġifieri il-liġi fiha nnifisha waħedha mixejn qed niftehmu ma hija pass importanti lejn servizz holistiku u lejn naħseb realtà li l-koll nixtiequ illi ħadd fil-verità ma jkun vittma ta' vjolenza. B'referenza għal każ ta' omiċidju li seħħ is-sajf li għadda wara li l-vittma għamlet numru ta' rapporti ta' vjolenza, il-Ministru Helena Dalli saħqet li huwa inutli jkollok liġi jekk is-setturi kollha ma jirrealizzawx il-gravità tas-sitwazzjoni ta' vjolenza domestika u ma tittieħidx azzjoni.